Aħna nemmnu fik. Aħna nemmnu fil-valuri ta' xulxin. Aħna nemmnu fil-ħiliet tiegħek. Nemmnu fil-għaqda tal-familja tiegħek. Nemmnu f'xulxin, nemmnu f'pajjiżna u għandna fiduċja f'Malta, fil-Maltin u l-Awċin kollha. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta indirizza l-attività nazzjonali bit-tema fiduċja f'Malta. Kull ġurnata li tgħaddi fuq il-lista l-griża hija ġurnata ta' opportunitajiet mitlufa għalina l-koll. Pajjiżna qiegħed isejħilna sabiex nerġgħu flimkien innatfu ismu u din illum hija l-għajta tal-poplu Malti u Awċi kollu. Tul id-diskors tiegħu Bernard Grech saħaq li dan hu mument ta' responsabilità politika li jeħtieġ konsensus nazzjonali fejn reġġa' estenda l-invit tiegħu lill-Gvern biex nirrikonoxxu l-problema u nibdew insolvuha bil-mira li kollna progress sal-laqgħa li jmiss tal-FATF f'Ottubru għaliex dan il-grey listing mhux se jitlaq waħdu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jispjega l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal-futur ta' pajjiżna biex jerġa' jkun fejn verament jixraqlu. Fil-messaġġ tagħha l-Viċi President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fakret kif gvernijiet nazzjonalisti kabru l-fiduċja f'Malta fejn spjegat kif dan jikkuntrasta ferm ma' dak li qed jiġri bħalissa f'pajjiżna fejn anke wara l-grey listing il-Gvern Laburista baqa' jagħmel l-iżbalji li komplew jagħmlu ħsara lir-reputazzjoni. L-MEP tal-Partit Nazzjonalista waslet l-appell tagħha. Il-kredibilità u r-reputazzjoni tfisser xogħol, tfisser kwalità ta' ħajja aħjar, tfisser impjiegi u investiment, tfisser aktar ġid li jista' jiġi investit fl-edukazzjoni ta' tfal u żgħażagħ, fis-saħħa u fl-ambjent. Għalina, il-kredibilità u r-reputazzjoni mhumiex slogans imma huma l-għażliet it-tajba favur il-poplu Malti u Awċi. Waqt din l-attività virtuali tkellem ukoll l-MEP tal-Partit Nazzjonalista David Casa li saħaq li l-ġlieda biex nerġgħu nsaħħu isem pajjiżna mhux ġlieda bejn nazzjonalisti u laburisti bejn blu u aħmar imma ġlieda bejn it-tajjeb u l-ħażin għall-aħmar u l-abjad tal-bandiera Maltija. David Casa stqar li dan hu mument importanti għal pajjiżna. Int min int, taħdem x'taħdem, trabbejt fejn trabbejt, tgħix fejn tgħix. Tappoġġa l-min tappoġġa. Ejjew ninsew kull differenza li tista' teżisti u ninaqdu wara l-bandiera waħda, il-bandiera li taqqadna, il-bandiera Maltija. Flimkien nistgħu nħassru l-ħsara kollha li saret lill-bandiera li tanti għal qalbna. Flimkien nistgħu nelbu l-isfidi diffiċli kollha li għandu qudiemu pajjiżna u flimkien nistgħu verament nibdew paġna ġdida għal pajjiżna. Tkellem waqt din l-attività George Vital Zammit. Qed ipoġġi sfidi kbar għal pajjiżna. Aħna l-Maltin kull meta ssejjaħna l-sfidi kbar taħt kull amministrazzjoni mhux tal-li lqajnihom imma li bnihom suċċess. Għalhekk konvint u ċert li flimkien nistgħu naslu. Grazzi ħafna. Dawn kienu l-ħsibijiet ta' David Paceros. Flimkien, is-settur finanzjarju kif ukoll politiċi brida tajba bil-bidla fil-mentalità nistgħu u għandna mill-aktar fis noħorġu l-pajjiżna minn fuq il-lista l-griża. Dan kien il-messaġġ ta' Joe Giglio. Għandna fiduċja f'kull wieħed u waħda mill-Maltin u l-Awċin sabiex dan il-pajjiż tagħna jarġa' jqum fuq saqajh u jarġa' jieħu r-ruħ. Kingu Tajjar, Net News.